Il-Gvern wieġeb għal rapport ippubblikat minn Transparency International u Global Witness bl-isem European Gateway Inside the Murky World of Golden Visas dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-Gvern permezz tal-Aġenzija li tmexxi l-programm qal li hemm elementi fir-rapport illi jappoġġja u oħrajn li jidher li ma kinux riċerkati sew. L-Aġenzija qalet illi tilqa rakkomandazzjonijiet li għandu jkun hemm titjib fl-iskrutinju li jsir tal-applikazzjonijiet u li Malta hija minn ta' quddiem biex tisħaq li għandu jkun hemm kooperazzjoni akbar bejn il-pajjiżi. L-Aġenzija laqgħet ukoll ir-rakkomandazzjoni tar-rapport biex twessa l-operazzjonijiet kontra l-ħasil tal-flus u li jinħolqu mekkaniżmi biex il-pajjiżi jkunu marfa b'dawk l-applikazzjonijiet li jkunu ġew irrifjutati. L-Aġenzija ċarat li l-applikanti approvati minna huma biss fazzjoni żgħira mill-miljun individwu li qed jingħata ċittadinanza fl-Ewropa. L-Aġenzija żiedet tinnota li Malta hija l-unika pajjiż flimkien mal-Awstrija li tippubblika l-ismijiet u li għandu mekkaniżmu li jista' jirrevoka ċ-ċittadinanza. Qalet illi Malta għandha l-ogħla rata ta' applikazzjonijiet miċħuda minn kull programm ieħor, tant li tirrifjuta mal-25% tal-applikazzjonijiet bil-medja tal-pajjiżi l-oħra tkun biss ta' 10%. Il-Gvern qal li r-rapport jikkontradixxi lilu nnifsu meta jgħid li hemm nuqqas ta' trasparenza u kontabilità meta fl-istess nifs isemmi r-reviżjoni u rakkomandazzjonijiet li jagħmel ir-regolatur li jidher li wkoll ġie injorat fir-rapport. Fit-tweġiba tagħha l-Aġenzija qalet illi fl-ewwel 4 snin il-programm iġġenera ma' 700 miljun euro li 70% minnhom qed jintużaw għal inizjattivi favur il-poplu. Fil-fatt diġà ġew approvati diversi proġetti fosthom investiment ta' 950,000 euro għal titjib fl-Isptar Mater Dei u 5 miljun euro għal Puttinu Cares. Dan minn barra investiment ta' 50 miljun euro għal bini ta' madwar 500 residenza. L-Aġenzija fakret ukoll li sal-lum 100 għaqda mhux governattiva bbenefikaw minn kważi 4 miljun euro f'donazzjonijiet.